Fl-aħħar 4 ijiem 10 ħaddiema mid-Diviżjoni għat-Tindif ġabru mal-128 tunellata ta' skart tal-kostruzzjoni u skart ieħor illi ħammeġ u kerraħ iż-żona tal-Girinf tal-Papa f'Birzebbuġa. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni, Ramon De Guara, qal li fl-ewwel 3 xhur tas-sena il-ħaddiema tad-Diviżjoni ġabru l fuq minn 4500 tunellata ta' skart illegali, waqt li s-sena li għaddiet inħarġu l fuq minn 1200 ċitazzjoni fil-konfront ta' persuni li nqabdu jarmu barra. F'dawn l-aħħar 3 xhur inħarġu madwar 500 ċitazzjoni għal min abbuża kemm minn sempliċement borża tal-iskart li tinħareġ fil-ġurnata l-ħażina kif ukoll għarrim illegali ta' skart. Waqt li kienu għaddejjin l-aħħar xogħlijiet ta' Tindif Birzebbuġa, is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Deo De Battista semma kif dan l-aġir irresponsabbli jrid jispiċċa. Isiru iktar aware u ikunu iktar aware ukoll minn numri li għandna available, mill-app li għandna available, 1718 biex jiġbrulek l-iskart. Jekk għandek skart żejjed jew ma tafx fejn se tagħmel bih. U fl-istess kien hemm app biex ukoll tirrapporta. Ħalli kemm jista' jkun nkunu ukoll qed niġbdu ħabel wieħed ħalli jkollna Malta dejjem isbaħ. Il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li s-sena l-oħra biss id-Diviżjoni neħħit aktar minn 16,000 tunellata ta' skart mormi illegalment. Qal li din id-Diviżjoni tagħmel l-almu tagħha biex tiżgura li pajjiżna jinżamm nadif u miżmum sew. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis qal li l-uffiċjali tal-komunità qed ikunu aktar qrib il-bżonnijiet tal-komunità. Qal li l-investiment li qed isir fl-operat tal-leża illi qed jaħdem jitfit mad-Diviżjoni għall-Indafa se jwassal għal servizz aħjar liċ-ċittadin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.